L-investiment bis-sem tal-privat fil-qasam tas-saħħa, l-istudenti tal-mediċina fih dan l-Università ta' Malta se jkollhom l-istess aċċess għall-faċilitajiet tas-saħħa li għandhom illum u aktar. Dan kien assigurat permezz ta' ftehim iffirmaw bejn il-gvern u l-Università ta' Malta. Il-Ministru Konrad Mizzi fisser kif b'dan il-ftehim l-istudenti mhux biss se jkollhom aċċess għall-faċilitajiet kliniċi fih dan Mater Dei u l-isptarijiet eżistenti iżda se jiżdiedu wkoll faċilitajiet ġodda. Se jkun hemm faċilitajiet ġodda, se jkollna sptar ġdid ġewwa Għawdex, se jkollna rehabilitation center ġdid ġewwa St. Luke's li bħalissa ma jeżistix, għal daqstant il-discipline biex ngħidlek ta' rehabilitation tista' tikber ferm iktar u l-Università jkollha aktar fejn timraħ f'dan ir-rigward. Se jkollna geriatrics hospital ġdid għall-anzjani fejn again se jkun hemm iktar specializations u apparti minn dan kollu se jkollna wkoll ċentru ta' dermatoloġija. Dan flimkien se jżid in-number of placements għall-istudenti biex jitgħallmu biex ngħidlek. Flimkien ma tkabbir li se jkollna ġewwa Mater Dei. Fil-waqt li tenna l-gvern se jibqa' jżomm f'moħħu l-importanza nazzjonali tal-iskola medika Maltija, is-segretarju parlamentari Chris Ferns qal li minn pajjiżna se jiggradwaw tobba tal-ogħla kwalità. Permezz li ħa nżidu ħafna servizzi fil-qasam tas-saħħa, kemm billi nibnu stwarijiet ġodda kif ukoll billi nimpjegaw professuri u teachers ġodda, l-istudenti kemm Maltin kif ukoll barranin ħajkollhom aktar opportunitajiet ta' tagħlim, aktar opportunitajiet ta' ħriġ. Biex bekk nkomplu nagħtu l-pajjiżna tobba ta' l-ogħla kwalità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Everest Bartolo tenna li l-ftuħ t-Universitajiet barranin f'pajjiżna huma ta' kwist tal-istituzzjonijiet edukattivi lokali. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Juanito Camilleris qal li dan il-ftehim huwa garanzija lil università f'każ iktar investiment fil-qasam mediku edukattiv li mhux biss jissalvagwardja l-ispazji eżistenti li hemm għall-istudenti Maltin iżda jagħti l-opportunità li l-università iżjid l-ispazji offruti fil-kors mediku. U għasosna li l-Università ta' Malta hija lesta li tikkollabora ma' skejjel mediċi oħra f'pajjiżna anke f'inizjattivi konġunti għall-benefiċċju tal-istudenti. Dan huwa wieħed minn sensiela ta' ftehimiet li l-gvern se jiffirma mal-organizzazzjonijiet mediċi kkonċernati fl-investiment tal-qasam tas-saħħa.